Ġi konklus il-ftim tal-American University of Malta sabiex jibdew ix-xogħlijiet fin-nofsinhar ta' Malta b'investiment ta' miljuni kbar ta' euro. Iżda l-kellima l-edukazzjoni Teris Komodini kakija sejħet il-proġett ingan tal-Priministru. Fil-fat tant kien ingan anka mill bidu ta' Joseph Muscat li din ħatkun università li din hija università illi l awtorità tal-NCFA stess la' astata il-licenzja ta' università u tata ta' licenzja ta' istituto li għall-edukazzjoni. Mistoqsijiet oħra? Infatti il-mistoqsijiet konna diġa mill li l-kap esekutif tal-Kommissjoni għall-edukazzjoni jola. Li inti l-ewwe li kollok liċenzja ta' Higher Education Institution imbagħad timxi għal liċenzja ta' università huwa proċess normali. Higher Education Institution hija istituzzjoni iżgħar, iktar iffokata, ġeneralment mhux imma bil-fors binqas korsijiet, però li tista' xi darba tikber biex isir università. Edna dan kollu l-teris komodini kakija, fatti li matanċ deru jinzlu la asel Pħala kellima l-edukazzjoni dak li jettaj tinti nafu nafu sew. Teris Komodini kakija sabita diffiċ li twiġeb jekk kem il-darba jitla partit nazjonalista fil-gvern iwa waqqaf kollox il-proġett tal-Universita Amerikana f-Malta. La darba temmen li l-proġett et bingan. Dan tisfaxo fiċe għalura. Il-partijt nazjonalista nas-sigurak, il-li ma jammilx tlet-snin fil-gvern miċi bingan u għideb kontinu. Tisfaxo għdal-proġett kikut konu fil Imbagħad għamilna osservazzjoni dwar li ma kienu l-ewwel gażini li ntefgħu għal bejħ. Osservazzjoni li dej qithom tant li ħassew il-ħtieġa jtemmu ħesrem. Nisuspettu koll li intom tifmu kemm se jiżdiet il-valur ta' daw iż-żoni biss biss ewwel gażini li tfajtu għal bejħ u ma taborm law taw it għal għalfejn dawk l-ewwel.